Dawn il-kmamar se jinservu biex jagħmlu l-vjaġġ bejn Malta u Għawdex eħfef mhux biss tal-individwu imma anka għall-familji li jakkumpanjaw l-itfal u individwi li jkollhom bżonn żona aktar kalma. Dan qalu l-psikologu Nikola Zbriffa meta kien qed jispjega l-impatt li se jkollhom il-Calm Rooms li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista fil-vapuri tal-Go Zoo Channel. Nikola Zbriffa stqar li din hija inizjattiva li għal-bidu ħafna nies imminimizzawha, imma din hija inizjattiva li speċjalment it-tfal li huma neurodiverġenti se tkun żgur ta' għajnuna kbira għalihom. Fejn il-persuna dawk il-ħsejjes kollha, dawk il-visual effects kollha ikunu għal-persuna għan-nies insomma jkunu overwhelming ħafna. U ma ninsewx li anka dawn in-nies il-familji tagħhom allura wkoll kemm il-darba f'dawn il-momenti jħossuhom skomdi jgħaddu minn anka ġudizzju tan-nies. Veri daw il-kmamar ħajservu biex jagħmlu l-vjaġġ bejn Malta u Għawdex eħfef mhux biss għall-individwu imma wkoll għall-familji li jieħdu ħsieb anka u li jakkumpanjaw il dawn l-individwi. Min-naħa tiegħu l-psikjatra Daniel Vella Fondacaro spjega li individwi neurodivergent meta jkun hemm ambjent differenti sew vapuri kif ukoll l-ajruplani jkollhom ċertu ansjetà li twassal għal challenging behavior. Naħseb hija proposta tajba lix jekk inti toffri kamra jew post fejn tkun magħmula tajba, ġifieri tkun maħsuba u pjanata ma' associations jew aġenziji li huma li jaħdmu ma' neurodivergence, ma' autism u ma' ADHD biex anke l-kulur ikun b'ċertu shades, pereżempju ma jkunx qawwi ħafna. Definitely tkun idea tajba ħafna għaliex f'dawk il-20-30 minutes li l-persuna jkun fuq il-vapur ta' Għawdex ikun hemm ħafna nies, ikun hemm changes fl-ambjent, ħafna ħsejjes tal-vapur. U għalhekk tajb dawn il-kmamar pereżempju jkunu ftit soundproof ukoll. Bosta esperti qed jgħidu li l-proposta tal-Partit Nazzjonalista se twassal biex kemm it-tfal kif ukoll il-familji tagħhom ikunu iktar komdi u b'rashom mistrieħa.